6 każi ġodda, ebda fatalità, jonqsu il-każi attivi. U ma dawn l-aħħar aħbarijiet pożittivi dwar is-sitwazzjoni tal-pandemija tal-COVID-19 f'pajjiżna. Aħbarijiet pożittivi li jkomplu jaslu minn ġurnata għall-oħra wara 14-il xahar li kienu diffiċli ħafna għan-negozji u l-familji Maltin u Għawċin. Ta' meta fl-aħħar 24 siegħa f'pajjiżna kienu reġistrati 6 każi ġodda ta' coronavirus filwaqt li fiequ 15-il persuna biex bekk il-każi attivi komplew jonqsu u issa huma 204. Dawn in-numri li huma fost l-inqas li rajna sa mis-sajf tas-sena li għaddiet joħorġu minn fost 1600 swab test li saru fl-aħħar 24 siegħa b'xorti tajba. Fl-aħħar sigħat ħadd ma telef ħajtu bil-coronavirus biex bekk it-total ta' fatalitajiet baqa' jammonta għal 417. Din kienet ir-raba ġurnata konsekuttiva li ħadd ma telef ħajtu bil-virus f'pajjiżna. Fattur pożittiv li iżda xorta ma jnaqqas xejn mid-diffikultà li ġabet magħha l-pandemija, speċjalment għal dawk il-familji li tilfu l-eżiż tagħhom. Fl-aħħar sigħat l-ammont ta' persuni mlaqma b'mod sħiħ kontra l-virus żdied b'2658 hekk kif qed ikomplu jitlaqmu aktar persuni tal-fuq minn 30 sena fejn issa qed tkompli tikber l-aspettattiva tal-persuni ta' taħt 30 sena biex anke jasal iċ-ċans tagħhom biex jingħataw dan il-vaċċin.